Fil-waqt li ħafna minnkom qegħdin jiċċelebraw il-miliet mal-familja u ma' dawk li tħobbu jiena ġejt hawn f'dar San Vincenz de Paul f'din il-belt żgħira mimlija b'aktar minn 1000 anzjan u anzjana. U nixtieq li llum indur ftit magħhom u nqasmilhom ftit rigali tal-miliet. Ara ġej. Marija, Margaret u Saverina tuli, jew mela waħda lejk Marija. Il-miliet u s-sena tajba, regal minn għandna lejk. Għandi warda ħanatija lil tfajla. Tfajla li għandha ftit żmien, imma ħanara l-min sena tija qalu lil xi ħadd irid nagħtiha Giovanna. Inti Giovanna, din għalik Giovanna. Il-miliet it-tajjeb. Ilhom ma jagħtuk xi warda jew? Għas għatħatta xaqqas il-raġa għatma ta' reward. Għatma ta' kwarda raċe. Tissat jaxxar qabel. U le tajjeb jgħat għandi pjaċir. Inti Loren, so. Kallija. Isma ġiblek xi ħaġa tal-miliet jien, il-miliet it-tajjeb. Kif int? Ilek u l-familja. Int mal-manċi għaw. Mal-manċi għaw int. Tħallna f'win goħra għaw ħafna sabiħa hawnhekk. Tony u Mariano, bonġu. Il-miliet it-tajjeb u dan għalikom. Il-miliet it-tajjeb, tajba. Grazie, ħabboġġi ġonofskom jek ma importax. Kemm qed insew hawnhekk? Mhux ħażin. Isma' Mariano, int mal-manċi jsek? Mal-manċi int isek? Ejja, mal-Manchester. Isma' taf li mhux sejjer nisew ħafna u bħalissa? Le, ħafna, da żgur li missejjer ħafna. Rosina, u xejn, il-miliet it-tajjeb din għalik. Grazzi ħafna ta' kull ma milt ma' Malta. Issa wieħed għawċi u ma jistax Malti jaħxien, għax int għawċi bħali. U x'għawċi int? Għawċi bħali mela, din għalik il-miliet it-tajjeb. Xejn, tgħid li xejn. Għalu li niġi ħdejk ukoll jien l-ewwel nett il-miliet it-tajjeb. U dan regal għalik. Thank you. Grazzi ħafna tal-li l-qajtna hawnhekk. Ma nisħiex ngħid. Mill-belt, Mela, għejdli. jien mill-belt mid-dwaballi. Żiżjed, hej. Ġibt lek regali, ħattu, ma ħattu. Ma' qalbi, il-festi tajba likom kollha, u l-familja kollha tagħkom. U min inti għax ma fimtekx Jien ġew mitzi sewa. mill-belt, u ma noqgħod ħattar xejn. Otem, għandi pjaċir. Għandi pjaċir. Il-miliet it-tajjeb u din għalik. Din għalik. Jalla jkollok kull ma tixtieq. Grazzi ħafna, grazzi. Prosit, hej. Auguri. Narak fit-television. Illum mhux bħala xara bankieta u illum ta' TVM u ġejt natik. Skużani, qed nixjieħu Stella, qed nixjieħu. Dan regala lejk ħantik warda wkoll biex nawguralek il-miliet it-tajjeb u dak kollu li tixtieq qalbek. Lilkom ukoll. Alfred, miliet it-tajjeb għandi pjaċir Mark jiena qiegħed mal-mara hawnhekk inti jew. Ekku, bqajtu tgħixu flimkien sal-aħħar. Sal-aħħar, għalin għandi 77 u din għal 71 issa. U kemm ilkom flimkien bleru sija b'kollox? 53. Li Alla jbirek. 51 miż-żewġ u sentej arus. Alla jbirek, sentejn arus u 51 sena miż-żewġ. Alla jbirek, jien ġibt regal lilek. Din xi ħaġa żejra minn għandna tal-miliet. U ġibt lek warda forsi tatila inti, ħer tatila inti għax ir-raġel tagħha, ma tmux taħseb li qed nipprova nitħlilha. U le, mhux se tuħu għalik. Dej għand il-Manuel mhux resident, inti taħdem hawnhekk. Imma xorta ħantik regal, da regal minn għandna tal-miliet. Miliet it-tajjeb. Lilek ukoll. Kemm ilek taħdem hawnhekk? Jien issa 6 snin. Ili naħdem 6 snin għax qabel kont naħdem x'imkien ieħor. 6 snin. 6 snin ili hawn. Ħafna nies hemm barra jaħsbu xogħol ta' paċenzja, Paċenzja li tikollok dejjem, speċjalment ma' l-anzjani, insomma tfal l-istess, imma mhux kulħadd adattat għal tax-xogħol, tifhem. Tikollok daqsxejn gazz, tikollok daqsxejn ma tkunx wieħed li titqażżeż, tittuħu paċenzja kbira mal-anzjani. Ngħidlek iktar mit-tfal jien. U tkun mimli mħabba. Rispett, ma jkollokx rispett jien għalija kieku minn titajjeb għal-imkien bla rispett. U jħobbuk l-anzjani? Ħafna, u għandi jħobbuni ħafna, jena xoħli l-istess namlu, isu missieri, jew isa ommi. Jena għamelt ħabta ndur bommi u koll, u bekk tħajjar dal-da xoħl un-bad, għaxa ġobni. Alla jbir. Soddisfazzjon fl-istess jena kollu. Prosit. Jalla tkomplu tagħmlu ħafna ġejt kif qegħdin tagħmlu. Kull ma nixtieq xoħl ħadd jagħmlu bħali ju. Biex intik kiss.
Oj, ma kemm inħobbok, vera. Kuri miliet it-tajjeb. Jien nagħmel appell sħabi kollha li xogħol ixtieqhom jagħmluh kollu bħali. Jalla kulħadd bħalkom. Pjaċir, Mark jiena. Festi tajba, kif inti? U hekk, mhux ħażin. Għaddejjin. Ġew jaraw, ku. Marti ta' tifel, u tifel. Jieħdu ħsiebek. U kieku jkollok is-sifer fentmu. Jien l-ektar xewqa li għandi Brazil. U li kelli flus bil-ġuħ. Titmal minnu bil-ġoħet li. Dik dejjem. Għadek tixtieq tagħmel il-ġejt ġivi. Kont għaddu nibqaw. Fimtek. Ta' ġalbek. Le, għadek b'saħħtek u tajjeb. Grazzi daħna Alla. Għadni b'saħħti sot. Dak bil-verħ. Allah jbirkek, jalla nikbru nkunu bħalek. Sellu li għal-kulħat. Servi. U għat il-melid u b-s-sabu kulħat. So here I go. Miliet it-tajjeb. I'm still scratching around in the same old hole. My body feels young, but my mind is very old. So what do you say? You can't give me the dreams that are mine anyway. You're half the world away. You're half the world away. You're half the world away. I've been lost, I've been found, but I don't feel down. You're half the world away. I've been lost, I've been found, but I don't feel down. I don't feel down. Lesti, dorna dawra ma' residenza San Vincenz de Paul ma' din il-belt żejra mimlija baktar minn 1000 anzjan u iltqajna ma' ħafna karattri li kollha qassamnilhom xi rigal jew xi fjura. X'int tkun hawnhekk tirrealizza kemm hemm affarijiet fil-ħajja illi inħallhom għaddejjin minn ma napprezzawhom mingħajr kultant ma nagħtu każhom. Allura naħseb illum tallimt, naħseb illum mhux biss tajthom ir-rigal imma tawni ir-rigal huma li jenuni napprezza aktar l-affarijiet iż-żgħar fil-ħajja. Jiena daqshekk għalissa nawguralkom lilkom u l-familji tagħkom miliet u sena mill-isbaħ.